Fettħu l-applikazzjonijiet għal pellegrinaġġ annwali djoċeżan għal Morda f'Lourdes, organizzat mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda f'Lourdes UMTAL. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna u se jsir bejn l-14 u 19 ta' Lulju. Għal aktar tarif jew biex tapplika żur umtalmalta.org jew ċempel 7922 6606. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu ngħidilkom il-għodwa tajba u l-ġurnata tajba. Ma ninsewx li qegħdin f'dan iż-żmien tar-Randan. Dan iż-żmien li l-Knisja qed toffrilna biex ngħinu lil nfusna ntejbu dejjem iżjed il-kwalità tal-ħajja nisranija tagħna. Ħalli ngħixu aħjar din l-esperjenza ta' Alla fil-ħajja tagħna u nħalluh verament ikunu fiċ-ċentru tal-qalb tagħna. Ejjew nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu, ngħidu grazzi lil Alla talli qed joffrilna din il-ġurnata ġdida. Nitolbuh jgħinna ħalli ngħixuha fil-grazzja tiegħu. U nitolbuh jadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox fil-ħnina tiegħek ara kemm aħna dgħajfin u mitt il-leminija setana tiegħek biex tħarisna bibnej Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, jekk tneħħi minn nofsok il-moħħija, ma tmitx subek u ma tagħmilx deni bil-sinek, jekk int qalbek toħroġ għall-imġewwaħ u x-xabba qalb li mnikket, imbagħad id-dawl tiegħek ifittx fid-dlam, is-swied tiegħek ikun bħal nofsinhar u l-mulej jibqa' jmexxik għal dejjem u jxebbalek qalbek fl-imkejjen nieċfa u jsaħħaħlek għadmek. Int tkun bħal ġnien bis-saqwi, bħal għajn ta' ilma ma jonqos qatt u jerġgħu jibnuk mill-ħerbiet tal-qedem. Mill-ġdid int tibni s-sisien ta' ġenerazzjonijiet sħaħ u jsejħulek bennej ta' swar imġarfa li ġeddet it-toroq fejn wieħed joqgħod. Jekk int ma tiġħedx is-sibt taħt riġlejk, billi tagħmel li jogħġbok fil-jum imqaddes tiegħi, jekk issejjaħ is-sibt l-għaxqa tiegħek u l-jum qaddis u mweġġaħ mill-mulej,
Jekk tagħtih ġieħ billi fih ma tagħmilx ix-xogħol ta' kuljum u ma tfittix in-negozju u tlablib fieraħ, imbagħad issib l-għaxqa tiegħek fil-mulej u jiena mtellek fuq l-għoljiet l-art u nebħek bwirt Ġakob missierek għax fomm il-mulej tkellem. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Urini mulej triqatek flimkien, urini mulej triqatek. Għatini widen mulej u għagġibni, għalix jiena msejken u fqajjar. Ħaris li ħajti għax jiena twajjeb. Salva l-qaddej tiegħek għax fik jittama flimkien, urini mulej triqatek. Int Alla tiegħi, ħenna lija Sidi, għax lilek najjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek, għax lejk Sidi jien nerfa ruħi flimkien, urini mulej triqatek. Għax int Sidi twajjeb u taħfer, kollok tiba għal kull min isejjaħlek. Għati widen mulej għat-talba tiegħi. Isma l-leħem tat-tilfiq tiegħi flimkien, urini mulej triqatek. Jien nitaxxa b'mewt il-midneb jgħid il-mulej, imma bir-reġa' lura tiegħu minn triqtu biex jgħix. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu remaħ wieħed pubblikan jismu Levi bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi u qallu: ejja warajja. Dak telaq kollox qam u mar warah. Imbagħad Levi għamillu laqgħa kbira f'daru stess u kien hemm magħhom fuq il-mejda kotra kbira ta' pubblikani u nies oħra. Il-Farisej u l-kittiba sħabhom bdew igemmgħu mad-dixxipli tiegħu u qalulhom: dan il-għala tiklu tixorbu mal-pubblikani u l-bitimbin. U Ġesu weġibhom: mhux dawk li huma b'saħħithom għandhom bżonn it-tabib, iżda l-morda. Jien mhux lill-ġusti ġejt insejjaħ, iżda lill-mitimbin għall-indiema. Din li għadna kemm qrajna hija l-kelma tal-mulej Ġesu. Tifħir lilek Kristu. Kemm hu sabiħ li aħna nagħtu dal-ispazju lill-Alla fil-ħajja tagħna anki permezz ta' din il-qudiesa tal-għodu, kemm grazzja kbira li aħna waħda mill-affarijiet sbieħ fil-qudiesa hija nisimgħu l-kelma tal-Alla, inħallu lill-Alla jkellimna. U bħal kull darba u issa anki fir-Randan, bħal dejjem imma fir-Randan iktar, għaw qari sabiħ, vera qari li għamilna l-ġid. U llum jekk tindunaw fl-ewwel qari, kemm sabiħ dak li jgħidilna l-mulej permezz tal-profeta. Ħanaqra l-ewwel biċċa vera sabiħa, apparti l-oħrajn kollha jerġa' jġib eżempju ieħor. Dan jgħid il-mulej: jekk tneħħi minn nofsok il-moħqrija, ma tmidx sebak u ma tagħmilx deni bil-sienek. Jekk int qalbek toħroġ għall-imġewwa u x-xebba qalb l-imnikket, imbagħad id-dawl tiegħek ifittx fid-dlam u s-switt tiegħek ikun bħal nofsinhar. Kemm sabiħa. Kemm hu sabiħ li Alla jżejjinna b'xi ħaġa sabiħa fil-ħajja tagħna meta aħna nagħmlu l-ġid mal-proxmu tagħna, speċjalment ma' dawk fit-tbatija, ma' dawk li verament ikunu għandhom bżonn l-għajnuna ta' ħadd ieħor. Kemm hu sabiħa meta aħna nkunu ġenerużi verament anki mal-oħrajn, kemm aħna verament kif tajt dik it-talba ta' tqarbin ma ngħaddix minn fejn xi ħadd b'ħarsan differenti, b'qalb magħluqa, passi maġġel. Kemm għandna bżonn li verament aħna bħala nsara naraw li fil-proxmu tagħna qed niltaqgħu ma' Ġesu. Jekk hu sabiħ li tiltaqa' ma' Ġesu fil-Knisja,
fl-Ewkaristija, fil-kelma, kemm hu sabiħ li nintaqa' ma' Ġesu fil-proxmu. Fl-aħħar mill-aħħar dak li se jdaħħalni fil-glorja tal-ġenna huwa dak li verament Ġesu anke qalilna li se niffaċċjaw fl-aħħar mument tal-ħajja tagħna. Meta nidru qudiemu se jgħidilna kont bil-ġuħ u tmajtni, kont bil-għaġġ u sqejtni, kont bil-ġuħ u tmajtni, kont aeri u libbisni, kont il-ħabs u ġejt ma' ġenbi, kont l-isptar u ġejt iżżurni. Kemm hi sabiħa li jiena il-laqgħa tiegħi ma' Alla tiddependi mill-laqgħa tiegħi mal-proxmu. U dan li jagħmel il-ġurnata tiegħi sabiħa, u dan li jagħmel il-persuna tiegħi differenza anke fis-soċjetà tagħna fejn jien fil-preżenza tal-proxmu tiegħi nkun kapaċi nagħti din l-imħabba tiegħi, dan ir-rispett tiegħi, dan is-sapport tiegħi lill-proxmu tiegħi. U dik tagħmel differenza kbira. Kif tafu kemm fil-familji tagħna, kemm fuq il-postijiet ta' xogħol, kemm fil-laqgħat soċjali tagħna, meta aħna nirrispettaw il-xulxin, meta aħna nafu nagħtu każ ta' xulxin, kemm tagħmel differenza, kemm ikun hemm ambjent sabiħ. Tantu hekk li aħna bil-Malti ngħidu qisna l-ġenna fl-art għax ikun hemm ambjent li jtik il-gost. Però speċjalment meta jiena anki ndur lejn min għandu bżonn, lejn min qed jistenna l-għajnuna, lejn min qed iħares lejja b'imħabba biex verament niftaħ qalbi għalih. Kemm grazzja kbira li fil-ħajja tagħna aħna kapaċi kull fejn ngħaddu kif insibu fil-Vanġelu Ġesu minn fejn kien jgħaddi kien jagħmel il-ġid. Kemm hu sabiħ li nagħmlu l-istess ħaġa. Mhux ta' bxejn li fil-Vanġelu mbagħad għandna eżempju ċar ta' kif dan Ġesu kien jagħmel il-ġid. U kif kien jagħmel il-ġid permezz ta' preferenza speċjali, permezz tal-imħabba tiegħu lejn min u midneb, lejn u fid-dnub. Kemm tolqtok Ġesu bħallum m'għamilx preferenza anke fl-Oħos l-Apostli għażel wieħed li kien madud bħala midneb. Interessanti. Bħala pubblikan. Kemm sabiħa li Ġesu għażel wieħed mit-tnax propju wieħed li kien madud hekk, pubblikan u midneb. Però kemm sabiħa tara l-Ġesu jieqaf taħt is-siġra li fuqha kien hemm Zakkew li kien pubblikan ieħor u qallu inżel qallu ħaniġi d-dar għandek u laqgħu id-dar dak ferħ kbir. Kemm sabiħa li tara li l-Ġesu verament imur għand dan il-pubblikan propju biex jinonorah bil-preżenza tiegħu u jbiddillu ħajtu. Kemm hu sabiħ meta Ġesu waqaf mal-adultera se jħaġruha, se joqtluha u Ġesu waqaf magħhom. Kemm sabiħ taraħ il-Ġesu lil dik il-mara jgħidilha mur u tidni b'xiżjed. Kemm hu sabiħ li dan Alla fl-imħabba tiegħu jixtieq li verament anke permezz ta' dan ir-randan li qegħdin nagħmlu bħalissa jgħinna biex nifhmu li hemm bżonn li nduru kontinwament leh, li ma nħallux id-dnub jirkibna, li ma nħallux id-dnub jaħkimna. Kemm hu sabiħ li jiena nagħmel ħilti kollha bl-għajnuna t'Alla, speċjalment anki jekk nħossni li naqa' li nisbalja. Kemm hu sabiħ li nista' ndur leh fis-sagrament ta' rekonċiljazzjoni fejn jiena nerġa' nibda mill-ġdid il-ħajja tiegħi, fejn jiena nieħu l-għajnuna t'Alla fid-difujiet tiegħi. Dan hu s-sabiħ illum qed narawh daħal ma' sala mimlija għall-pranzu mitinbin u pubblikani. Il-Farizej bdew jikkritikawh u Ġesu qal dik il-kelma sabiħa biex turi verament fejn iqalbu Alla. Min għandu bżonn l-għajnuna? Minu b'saħħtu jew minu marid? U jien għalhekk ġejt biex infejjaq il-qalb ta' min lest li jdur lejn Alla biex jerġa' jsib il-ħajja u d-dinjità. Ejjew nirringrazzjawh lil Alla li qed iħobbna daqshekk li ħares lejna b'imħabba anke lilna bħala bledmin li kapaċi nidimbu imma li hu qed jagħtina frott tal-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu, il-qawmin għall-ħajja. L-esperjenza li jkollna din il-paċi kif qalu fil-qalb tagħna, paċi li ma tafx tagħtih id-dinja, paċi għal min ikun fil-grazzja tiegħu. Ninsabu fil-preżenza t'Alla dan Alla li jħobbna di Alla jixtieqilna l-ġid, ejjew induru leh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna. B'xieraq nitolbu l-ewwel nett għall-qdussija tiegħu il-Papa f'dan il-mument ta' mart fil-ħajja tiegħu. Nitolbuk mulej li tagħtih il-faraġ, konsolazzjoni u tagħtih ukoll verament il-grazzja li dan il-mument ikun ta' grazzja lih biex jikber dejjem iktar fil-qdussija. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej
għal dawk kollha li bħalissa qamu muġuha, morda, batuti, nitolbuk mulej li tieqaf magħhom u tagħtihom l-għajnuna li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li jduru bil-morda, speċjalment it-tobba, il-nurses, il-carers. Nitolbuk li dan ix-xogħol mal-proxmu tagħhom jagħmluh b'imħabba kbira u b'devozzjoni kbira. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal ħutna n-nisa kollha llum jum il-mara. Kemm hu sabiħ li verament il-mara tibqa' toffri fis-soċjetà tagħna eżempju sabiħ ta' mħabba, frott tas-sagrifiċċju u tas-servizz tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom fit-talb tagħna. Għatihom il-barka tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-eżiż mejtin tagħna. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuq. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Nadurawk o Ġesu mberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti ftejtna. Ftejtna. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn dik is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin noffrulek. Għamel li bis-saħħa tiegħu nindafu minn ħtijietna biex noffrulek ukoll ruħna imħejja kif toġob lilek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien ngħidulek grazzi permezz ta' ibnek Ġesu. Għax int ta' kull sena lilna l-insara, oġbok tatina li nitnatfu fruħna u nistennew bil-ferħ il-misteru tal-Eid. Biex bħeġġa akbar natu qima lilek kif inu dmirna. Nejxu aħjar is-sagramenti li bihom nitwildu mill-ġdid u hekk nitwasslu għall-milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb ngħidulek. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ola tas-smewit. Missier ħanin, int li taħkem fuq kull seta, aħna mberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna,
li ġi fostna fismek u l-kelma li bija l-bledmin nisalvaw, li inti tagħti lill-mitimbin, it-triq li minni jaslinna is-slim tiegħek. U Alla missier tagħna l-koll, meta aħna tbedna minnek, intreġġajtna għandek permezz ta' ibnek Ġesu li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu lil xulxin. Għalhekk aħna u niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li hija Kristu għalina, nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti. Aħna u qegħdin nagħmlu dak li ordnanna ibnek Ġesu. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu, ħa f'idejh il-ħobs, radlek il-ħajr, qasam, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' ratti l-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-nobit. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna issa fuq l-artal huwa Ġesu li bentalla li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Salvana int u Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Mulejja Alla tagħna ibnek ħallina dan ir-ran ta' mħabbtek. Għalhekk aħna u qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stess tajtna, is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier qaddis nitolbuk, ilqana l-kol ma' ibnek, u b'din it-qarbina li se nagħmlu, għatina l-Ispiritu qaddis tiegħek ħajqiegħed minn fostna kull ma jifridna. Ħajżomna faqda waħda mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Anton, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Kif ġbartna hawn dalgħodu madwar il-mejda ta' ibnek, frabta ta' mħabba mal-Verġni Mqadsa Marija u Alla omna u mal-qaddisin kollha, hekk jiġbor il-bledmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull insien biex jissieħbu flimkien faqda sħiħa bejnietom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tiddi il-milja tas-slim. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju npoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla li huwa l-missier tagħna l-koll bit-talba li għallimna Ġesu. Missiena li inti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejdu fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tima u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. Da tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li int trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Noffru lil xulxin il-paċi tagħna.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek frit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lil nifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħerjina aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuk ġewwa fina. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi istejjed kelma waħda u ruħi tkun fejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. U mhux sagrifiċċju jgħid il-mulej, għax mhux il-ġusti ġejt insejjaħ iżda lil-mitħimbin. Nitolbu. Insaħħaħtna mulej bid-don tal-ħajja tas-sema. Għamli din it-tqarbina li għalissa hija lina misteru tatina l-għajnuna għal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox il-missier, il-liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Mulej, ħenn għal Papa Franġisku, b'mod partikulari f'dan il-mument ta' djufija. Għatih is-saħħa sabiex ikompli jaqdi l-Knisja tiegħek b'imħabba, umiltà u dedikazzjoni u jkun ta' tama għal kull min qed ibati. Mexxi bl-ispirtu tiegħek lil min qed jieħu ħsieb saħħtu. Bi Kristu Sidna. Amen.
Kiseb tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Alla tana smat tal-btana, eħlesejna u qafmana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik ismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, ħlisna mid-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar Sidna Marija li kellha tkun om Alla. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-dobitna palma nafru l-menuħati għalina, daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri li inti omna, għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħalna, u Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment l-aktar dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija barettejn qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubitna palma nafru l-menuħati għalina daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost in-nisa,
umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlapparlina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlapparlina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlapparlina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlapparlina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlapparlina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlapparlina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlapparlina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missir, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma u l-inti jomna, għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina li tikun bnidem bħanna. U Ġesu tijie jaffrinna d-nubitna, eħlisna mill-nar tal-infen, u l-ġenna l-erweħ kolla specialment dawk l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tielet misteru tal-ferħ, meta sidna Ġesu twilet fl-ar ta' Betlem. Missirna li jinti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikuli tritint kif fis-semek do fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna, bħalma nafru li minu ħati għalina d-daħħannix fit-tidrib, zdaħlisna mid-denja. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlapparlina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlapparlina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlapparlina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlapparlina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlapparlina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlapparlina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlapparlina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlapparlina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlapparlina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlapparlina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma urina li inti jomna, għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħanna. U Ġesu tijie jaffrinna d-nubitna, eħlisna mid-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kolla
speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-binhom Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-menuħati għalina daħħanniex fit-tiġrib żdaħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek berkindi fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek berkindi fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek berkindi fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek berkindi fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek berkindi fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek berkindi fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek berkindi fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek berkindi fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek berkindi fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek berkindi fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missir u l-Liben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santisma urina li inti omna, għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina li tikuni bniedem bħanna. U Ġesu tiegħek għafrinna d-nubitna, eħlisna minna tal-infen, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil binhom Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dubidna bħalma nafru l-menuħati għalina ddaħħanniex fit-tiġrib żdaħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek berkindi fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek berkindi fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek berkindi fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek berkindi fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek berkindi fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek berkindi fost indisa
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek berkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek berkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek berkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek berkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missir u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u ta' matana. Slim għalik li knajtu li xaħna trufnatu li tefa. Dilek nitnedu aħna nikbu nofu f'dan al-wit ta' dmuħ. Hija mela avukata tagħna dawwalina u krajnitiek tal-ħnina. Urina wara dan it-truflament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek. U ħarina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Sirna li jinti fis-smewit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli tritint kif is-sema jdu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna dobitna bħalma nafru l-minuħati għalina, daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missir u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erbieħ tal-purgatorju. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddilina. Jisfruhuma fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missir eternalla. Ħenna lina. Ibinalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Tritam qatsalla wieħed. Ħenna lina. Imqatsa Marija. Itlopalina. Imqatsa Malla. Itlopalina. Imqatsa xebba ta' ġbejbiet. Itlopalina. Om ta' Kristu. Itlopalina. Om il-Knisja. Itlopalina. Om tal-ħnina. Itlopalina. Om tal-grazzja talla. Itlopalina. Om muxebba. Itlopalina. Om it-tama. Itlopalina. Om li zjed safja. Itlopalina. Om li zjed nadifa. Itlopalina. Om bla teba. Itlopalina. Om li tistoqli mħabba. Itlopalina. Om tal-aġeb. Itlopalina. Om tal-parir tajjeb. Itlopalina. Om ta' min ħalaqna. Itlopalina. Om ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollu kaqal. Itlopalina. Xebba li tisħoq kull ima. Itlopalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħnina. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlopalina. Mera ta' dusija. Itlopalina. Tron tal-erf. Itlopalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlopalina. Amara tal-Spiritu Santu. Itlopalina. Amara ta' kull grazzja. Itlopalina. Amara ta' kull tiba. Itlopalina. Warda mistika. Itlopalina. Torri ta' David. Itlopalina. Torri tal-Avorju. Itlopalina. Dar tad-deb. Itlopalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlopalina. Bib tas-sema. Itlopalina. Kewba ta' filgħodu. Itlopalina. Saħħa tal-morda. Itlopalina. Ken tal-mitimbin. Itlopalina. Farax tal-immigranti. Itlopalina. Farax tal-imniktin. Itlopalina. Għajnuna tal-insara. Itlopalina. Sultana tal-anġli. Itlopalina. Sultana tal-patriarki. Itlopalina. Sultana tal-profeti. Itlopalina. Sultana tal-apostli. Itlopalina. Sultana tal-martri. Itlopalina. Sultana tal-konfessuri. Itlopalina. Sultana tal-verġni. Itlopalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopalina. Sultana mnistamra l-ewwel teba. Itlopalina. Sultana mtella s-sema. Itlopalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlopalina. Sultana tal-familja. Itlopalina. Sultana tal-paċi. Itlopalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna lina.
jitlob għalina għaddisom Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. li tolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek muli Alla li tolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla li tolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina l-koll, mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħalista minn kull denin. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. San Juan ta' Alla, itlob għalina. Intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtidna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu bil-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetidna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-bqazza makulata, konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om. Imbirek San Giuseppe Arus tas-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.